L-erba' tlaqqa l-ewwel darba l-bord konsultattiv dwar l-introduzzjoni ta' entità ġdida li se tkun qed taħdem fuq l-integrità tal-isports lokali. L-irwol tal-entità li se tibda topera sentejn oħra huwa li tiġġieled il-korruzzjoni, il-manipulazzjoni tal-logħob u t-teħid ta' sustanzi illeċiti fl-isports lokali, filwaqt li tassigura li l-atleti Maltin jagħmlu qabża fil-kwalità. L-entità se tkun imsejsa fuq 3 pilastri li huma li teduka, li tinvestiga u li tressaq quddiem il-ġustizzja każijiet illeċiti sportivi. L-ewlieni tal-bord konsultattiv huwa li joħloq pjan strateġiku sabiex tinħoloq struttura l-entità kif ukoll tipprepara leġiżlazzjoni flimkien mal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Il-modell adottat fil-Finlandja qed iservi bħala punt ta' referenza għal konsulenti Maltin. Iċ-Chairman tal-Bord Chris Bonnet qal li l-edukazzjoni hija l-aktar għodda importanti favur sport nadif. Għandek għaddit sportivi li m'għandhomx ir-riżorsi biex jinvestigaw każijiet ta' doping, m'għandhomx riżorsi biex jinvestigaw każijiet ta' korruzzjoni. Hemmhekk tidħol din l-entità illi tagħti l-għajnuna kollha neċessarja biex tkun tista' tgħinhom jinvestigaw. Bonnet żied jgħid li l-entità tkun tista' tgħin lill-għaqdiet sportivi fil-prosekuzzjoni ta' każijiet marbuta mal-korruzzjoni tal-isport. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima saħaq illi permezz ta' din l-entità pajjiżna se jkun qed jilħaq obbligi u żviluppi internazzjonali fosthom dawk fissati mill-Aġenzija Dinjija kontra t-teħid ta' sustanzi illeċiti. Il-WADA bħalissa taħdem sabiex propju jkollha kodiċi ġdid dak għandu x'jaqsam bħala doping. U allura bħala pajjiż aħna rridu naraw illi nkunu preparati sabiex propju nassolbu din il-bidla. It-twaqqif ta' din l-entità hija parti mill-Istrateġija Nazzjonali tal-Isports li nieda l-Gvern f'Ġunju li għadda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.